si għaddel tijek min omor għalbi il-fruqa ta' dinja blaġi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħut nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum għalina f'dan is-santwarju huwa anniversarju importanti ħafna. Illum jaħbad id-90 sena minn meta aħna l-Maltin Rawċejn għażilna lil Marija biex tkun ir-reġina tagħna 9 sena mill-inkurnazzjoni tal-kwadru. Marija hija reġina, mhux imma skont it-termini ta' din id-dinja, mhijiex reġina biex tkun servuta, hija reġina li sservi bl-imħabba, mhijiex reġina li toqgħod f'xi palazz u x'hekk ta' din id-dinja, imma hija reġina li l-palazz tagħha huwa s-sema u l-palazz tagħha fuq din l-art huma l-qlub tagħna. Aħna li nażlu lilha bħala om tagħna li nfittxu li nsiru nixbħuha, li nagħmlu esperjenza ta' kemm tħobbna din l-om li ġiet iżżurna f'dan il-post qaddejs u x'hekk li nibqgħu nisimgħu dik il-vuċi tagħha sejħilna ejja x'in tkun tħossok waħdek, ejja x'in tħossok imtaqqal bis-salejb, ejja xejn tkun tixtieq forsi iktar għaqda u mħabba fil-familja tiegħek. Ejja fil-mumenti tal-ferħ, ejja fil-mumenti tan-niket, għax din hija id-dar tagħha, però hija d-dar tagħna l-koll, fejn tiġborna bħala familja u li til-Missier wieħed tagħna tas-sema wulieda fuq din l-art. Sejjew għalhekk eżisħut nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija mqazza billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Iben Alla li twilit minn verġni u sirt ħuna Mulej ħniena. Iben il-bniedem li taf tagħder in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmejn, Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-irbieħ ta' ħutna Margaret u Gregory Buttigieg. Nitolbu. U Alla, int ridt li jom ibnek tkun omna wkoll u s-sultana tagħna fit-tieba tiegħek għatina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin, ħuti. Jekk ħafna jiftaħru ta' bnedmejn, ħaniftaħar jien. Imma biex nitkellem ta' iblaħ, f'dak li ħaddieħor jagħmel wiċċu, nagħmel wiċċi jiena wkoll. Huma Lut, jiena wkoll. Huma Iżraelejn, jiena wkoll. Huma nisel Abraham, jiena wkoll. Huma ministri ta' Kristu. Jiena ħanitkellem ta' iblaħ, jiena aktar minnhom, ħafna aktar minnhom fit-taħbit, ħafna aktar minnhom fil-ħabsijiet, aktar u aktar minnhom fis-swat. Bosta drabi sibt ruħi wiċċ imbuċ mal-mewt. 5 darbiet qlajt minant il-Lut l-40 daqqa neqsin waħda. 3 darbiet tawni jiswad bil-virgi, darboħra ħaġruni. 3 darbiet rajt l-arqa, għaddejt lejl u jum f'nofs ta' baħar. Għamilt safar blaqat, sibt ruħi f'perikli ta' xmajjar, perikli mill-ħallelin, perikli min-nies ta' ġensi, perikli mill-pagani, perikli fl-ibliet,
perikli fid-deżert, perikli fil-baħar, perikli mill-laħwa qarrieqa, taħbit u xogħol jibes, kemm il-darba kelli ngħaddi sarijiet bl-arqat, bil-ġuħ u bil-għaġġ, kemm il-darba kelli ngħaddi fis-sawm, fil-ksieħ u fl-era, u biex ma nsemmix ħwejjeġ oħra dawk il-ħafna ġej u sejjer tan-nies ta' kuljum għandi u l-ħsieb tal-knejjes kollha. Minu marit u minix marit miegħu jien, minu dak li jsib min ifixklu u jien ma nħossnix imbaqbaq. Jekk għandi niftaħar b'dak li hu dajjef fija. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejja kollha tagħhom. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejja kollha tagħhom. Kull ħin imbierak il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejja kollha tagħhom. X'għandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien, jinfittix il-mulej u ġibni, minn kull biża' tiegħi ħelesni. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejja kollha tagħhom. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejja kollha tagħhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħenjien il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja fejn kollox jitmermer bil-kamla u bis-sadejt u fejn il-ħallilejn jinfdu jisirqu. Iżda ġemmgħu għalikom teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadejt u fejn ma hemmx ħallilejn jinfdu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Il-mużbieħ tal-ġisem hija l-għajn. Jekk mela għajnek hija safja, ġismek kollu jkun imdawwal. Iżda jekk għajnek hija marida, ġismek kollu jkun mudlam. Mela jekk id-dawl li hemm fejk huwa dlam, kemm aktar id-dlam? Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb eżis ħuti lil kol kemm aħna għaddejna xi darba mill-esperjenza fejn konna nitkellmu ma' xi ħadd u forsi beda jiftaħar bih innifsu jew b'xi ħaġa li għandu jew b'xi ċirkustanza tal-ħajja tiegħu. U ma nieħdux gost ma xi ħadd jiftaħar u xekk għax donnu jkun qed jgħidilna jien aħjar minnek. U aħna ħadd ma jieħu gost mi jgħidlu jien aħjar minnek. Wara kollox ħadd mu aħjar minn ħatta. Aħna differenti u minnu tajjeb għalhekk u minnu tajjeb għalhekk. U aħna kemm tkun ħaġa sabiħa kieku nħossuna aħwa ta' xulxejn, bħal xulxejn, li jien minix aħjar minnek però laqqas jien agħar minnek, u mhux hekk iridu nħossuna biex nħossuna aħna ta' bilħaq. Allura il-ftaħir jurtana u għandna raġun li jurtana l-ftaħir. San Pawl few il-qari tal-lowm kien qed jiftaħar, eżis ħuti. Isimgħu x'qal. Jekk ħafna jiftaħru ta' bnedmejn, ħaniftaħar jien ukoll. U għal-bidu jibda jsemmi affarijiet li jiftaħar bijhom u li nifhmuhom aħna. Mena mal-Lut jiftaħar jekk hu mal-Lut jien ludi. Iżraelejn jiena wkoll. Huma nisel Abraham jiena wkoll. Huma ministri ta' Kristu jien ħa nitkellem ta' iblaħ iktar minnhom. Jiftaħar b'affarijiet li nifhmu.
li San Pawl kellu għax jiftaħar bihom ħanejdu hekk. Però San Pawl kienet jonqos mill-umiltà meta jagħmel hekk. X'inna komplu naqraw nifhmu li ma kienx ta'. L-ewwel ħaġa Ġesus l-umiltà hija virtù sabiħa u fraġli ħafna. L-umiltà xi tfisser? Ma tfissirx jiena nħossni inferjuri għal ħadd ieħor ta' Ġesus le. L-umiltà kif għedna fil-bidu li nħossuna aħwa ta' xulxejn. Jiena m'iniex aħjar minnek għax qed nitkellem hawnhekk. Sewwa jiġifieri kull wieħed minna għandu t-talenti tiegħu, aħna differenti u l-istampa il-picture li jpinġi Alla għalhekk sabiħa għax fiha ħafna biċċiet differenti u x'hekk. Però l-kol x'innaqduhom flimkien ma niftaħrux bina nfusna, imma naraw kemm hu kbir Alla Ġesus ta' dik hija u x'hekk. Mela San Pawl meta kien qed jiftaħar, sewwa dak li jidher li qed jiftaħar kien qed ikun verament umli fl-istess ħin. Għax qed jgħid dawn huma t-talenti li tani Alla. Dawn huma t-talenti li tani Alla u qed jurina li ma jiftaħarx bihom għax imbagħad jibda jiftaħar b'affarijiet li kieku aħna ma noħolmuhiex niftaħru bihom. Min jiftaħar għax jiġi msawwat? Min jiftaħar għax ibagħat il-għalqa? Min jiftaħar għax jivvjaġġa fi tbatijiet kbar? Min jiftaħar għax qed iservi lil mulej u biex jagħmel dan jgħaddi minn tbatijiet kbar? San Pawl hekk jibda jiftaħar. U allura Ġesus l-ftaħir ta' San Pawl huwa umiltà vera. San Pawl tant hu umli li ma jibżax li jiġi ġudikat li huwa kburi. Tant għandu umiltà vera, tant ma jħabbilx moħħu minn dak li jgħidu n-nies, imma għalek l-importanti dak li jgħid Alla dwaru u kif ħares li jħalla li ma jinkwetax il-bnedmejn jiġġudikaw ta' kburi, mhix ċajta. Allura Ġesus l-umiltà vera jfisser li aħna ngħixu b'sinċerità, ma nħossunix aħjar minn ħadd ieħor laqqasar, nfittxu li noġbu lil mulej u nagħmlu ħilitna biex noġbu l-mulej u mhux kif ħarsu lejna l-bnedmejn. Dan iwassalna l-Vanġelu tal-lum, Vanġelu sabiħ qawwi ħafna Ġesus ta'. Ġesu jgħidilna tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja fejn kollox jitmermer bil-kamla u bis-sadejt, u fejn il-ħallelin jinfdu jisirqu. Allura d-djamanti u d-deb ma jitmermrux bil-kamla u bis-sadejt, imma aħna nitmermru ta' ikonna nħalluhom warajna wkoll li kollok xi kollok. Jiġi mument tħalli kollox warajk. Iżda ġemmu għalikom teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadejt u fejn m'hemmx ħallalin jinfdu jisirqu. X'ikun dan it-teżor fis-sema Ġesus li rridu inġemmu aħna? X'ikunu dawk l-affarijiet li allura neħduhom magħna meta mmutu? Aħna għedna li xejn ma nieħdu magħna, taf x'tieħu nieħdu magħna? Dak li nkunu tajna, Ġesus. Dak li nkunu tajna mod speċjali lill-fqar u lill-imwarbejn, dak huwa t-teżor li nieħdu magħna. Dak li nkunu geddisna f'din id-dinja, it-teżor tagħna fuq din l-art, x'intasal is-sija tagħna biex inħallu kollox ikun ta' pejs u ta' toqol. Dak li nkunu tajna b'ġenerożità u b'imħabba, dak ikun ta' konsolazzjoni Ġesus. Kemm fih x'fih wieħed jiżen il-Vanġelu tal-lum Ġesus. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. X'inhu t-teżor tiegħek? Ma xiex torbot qalbek ma dak li hu ta' din id-dinja, mal-flus, ma dak li nakkwistaw bil-flus, mad-dar sabiħa. Ma xiex norbot qalbi mal-poter, mal-unuri ta' din id-dinja. Ma xiex norbot qalbi mal-pjaċiri ta' din id-dinja. Kollox rridu nħallu warajna Ġesus ta'. Illum jew waħda rridu ngħidu daqshekk u ma tkunx iktar ma nkunu rbatna qalbna ma dak li ta' din id-dinja, aktar insibuha diffiċli mbagħad x'an niġu biex inħallu dak it-taparsi teżor ta' din id-dinja. Teżor Ġesus li iktar joħol inna vojt fil-qalb tagħna, iktar ma ikollok bwietek mimlija u tintrabat mal-bowt, iktar tinduna li qalbek hija vojta Ġesus. Iktar ma qalbek tkun mimlija bl-imħabba vera, forsi fil-but ikollok ftit inqas, ikollok inqas, imma iktar tgħix ħajja bis-sens u ħajja kif jixtieqna l-mulej.
Kemm hu sabiħ tal-Vanġelu, kemm għandna bżonn nifhmuh, eżis ħutu ngħixuh bil-qalb. Imbagħad il-mulej jikompli l-musbieħ tal-ġisem il-għajn. Jekk mela għajnek hija safja, ġismek kollu jkun imdawwal. Kemm qawwija dejn eżis ħuti. Ekku. Mena l-għajnejn kif jgħidun huma t-twieqi tal-moħħ u tal-qalb. Mena dak li jidħol minn għajnejna jispiċċa fi ħsibijietna u f'xewqatna, eżis ħuti. U llum dawn it-tentazzjonijiet żdiedu tax il-mobile daħħal it-tentazzjonijiet u l-pornografija ġo darna u x'in nkunu waħedna u problemi oħra, wieħed irid joqgħod ħafna attent eżis ħuti. Għax jivvizzja ruħu, il-vizzji mhumiex biss l-alkoħol tax-xorb u d-droga, li ma vizzni ħafna għar minn hekk, il-pornografija, il-vizzji huma il-mobile li nivvizzja ruħi ma nistax ninferet minnu, x'hekk. U ħafna affarijiet oħra li nispiċċaw eżis ħuti skjavi tagħhom. Iżda jekk għajnek marida jgħidilna l-mulej. Jekk aħna nitilfu l-kontroll fuqna nfusna, fuq il-ħars ta' għajnejna, ġismek kollu jkun mudlam. Mela jekk id-dawl tiegħek għajnek jiġifieri. Mela jekk id-dawl li hemm fik jiġifieri l-għajn huwa dlam. Mela kemm aktar id-dlam qed jgħidilna l-mulej. Ejjew nitolbuh bil-qalb lil Ġesu llum biex til-kelma tal-la tant sabiħa tant qawwija nożuha f'qalbna. U biex ta' bilħaq il-kelma ddawwalna biex naslu li dak is-salm tal-lum ngħiduh b'qalbna u x'hekk kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi jisimgħu l-fqajrin u jifirħu min jgħix dil-kelma jgħid dan is-salm mhux b'fommu biss ma b'qalbu u b'ħajtu. Joġobkom nqumu bil-wieqfa. Ħuti, il-kelma ta' Alla li smajna id-dawl li jdawwalna fit-triq, is-sisien li fuqhom tinbena l-fidi tagħna u lejxin ta' ħajjitna. Nitolbu ngħidu fil-ħnina tiegħek mulej ismana flimkien. Fil-ħnina tiegħek mulej ismana. Sabiex is-sejħa ta' Kristu biex ikun hemm min jimxi warajh aktar mill-qrib tkompli tqajjem fil-Knisja vokazzjonijiet għal ħajja kontemplattiva nitolbu fil-ħnina tiegħek mulej ismana. Sabiex il-klassijiet kollha tas-soċjetà jaħdmu sabiex ikun hawn ħajja aktar ġusta u paċifika mibnija fuq ir-rispett lejn id-dinjità ta' kull bniedem nitolbu fil-ħnina tiegħek mulej ismana. Sabiex il-ġenituri u l-edukaturi inistu fit-tfal u ż-żgħażagħ tagħna sens ta' solidarjetà lejn dawk li huma l-aktar fil-bżonn nitolbu fil-ħniena tiegħek mulej ismana. Sabiex il-qawwa tal-Ispiritu Santu tenna nagħmlu użu tajjeb mill-ġid tal-art fil-waqt li ma nwarbux il-ġejt li jibqa' l dejjem nitolbu fil-ħniena tiegħek mulej ismana. Mulej Ġesu inti ġejt fid-dinja mhux biex tkun moqdi ma biex taqdi. Ixħet il-ħarsa tiegħek fuq is-seminaristi Samuel Akulina u Marlon Victor Bajjada lillum il-lejla ser jiġu ordnati djakni. Għatihom il-ħeġġa tal-Ispiritu Qaddejs biex jaqdu lil poplu tiegħek b'qalb ħelwa u sħiħa nitolbu fil-ħniena tiegħek mulej ismana. Ħanżidu talba l-paċi fid-dinja, eżiskuti fid-dinja tagħna b'tant ġlied u gwerer u inkwiet u inġustizzji, mulej ikollok ħniena minna. Nafdaw din it-talba tagħna fidejk, Om tagħna reġina tas-sema u tal-art u sultana tal-paċi. Nitolbu għal ħutna l-murda, l-anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom. U għal dawk li għaddejjin mhix mument mudlam fil-ħajja żesħuti bħal mart mentali, depressjoni u forsi ċirkustanzi li jħossuna mafġa fil-ħajja l-koll ngħaddu minnhom. Ejjew ma naqtgħux qalbna. Ejjew nersqu lejn il-mulej u lejn l-om tagħna tas-sema. Ejjew nfittxu l-għajnuna u ejjew ngħinu xulxejn iż-żesħuti. Għax il-koll kemm aħna ngħaddu mumenti jibsa fil-ħajja u hija l-imħabba li tenna u xek biex ma naqtgħux qalbna biex nżommu sod. Fiskiet ejjew nofru t-talba tagħna lill-mulej.
U Alla, dawlu jum li qatt ma jintemm, iqaf mal-poplu tiegħek u waslu sa tmiem il-mixja tiegħu f'din id-dinja ħajjingħaqad għal dejjem miegħek fis-sema fejn inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Ommu Sultana tagħna, inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu vittma bla teba u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma l-iżjed illum fil-festa tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu ta' radd il-ħajr li għamlitlek omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuqha l-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek li bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek fl-imkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewwent mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi Alla tiegħi, mulej tiegħi Alla tiegħi, mulej tiegħi Alla tiegħi, il-ġisem għandu Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm għal Sidna Ġesu Kristu nċarċar għalija fuq is-salib.
danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Margaret u Gregory Buttigieg. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missija u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejl lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
صوبت فوقي زي ħanejdulu grazzi bil-qalb il-mulej sħuti għal din l-Ewkaristija llum il-ġimgħa, nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u ngħidu bil-qalb: nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema, fiċ-ċokun tagħna nitolbuk biex ikun jistħoq inna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem, aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Omm u Sultana tagħna bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi: din is-sena l-festa tal-Madonna ta' Pino ser tiġi ċċelebrata 23 ta' Ġunju, peress li nhar il-Ħadd li ġej hija l-festa tal-Korpus. Mal-bulettejn tqassmilkom il-programm sħiħ tal-festa. Nhar it-23 ta' Ġunju il-pontifikal ta' filgħodu jkun fid-9 u jitmexxa mill-Isqof Anton li fit-tmiemu għall-ħabta tal-10 tingħat is-supplika. Dan kien il-ħin li fih Karmni Grima 142 sena ilu semet il-leħen tal-Madonna mill-kwadru. Fil-għaxija fis-7:30 ikun hemm pontifikal ieħor mill-Isqof George Frendo. Fl-okkażjoni tal-festa tal-Madonna ta' Pino għadna kemm stampajna ktieb tas-sew sabiħ dwar il-ġrajja u l-istorja tas-Santwarju ta' Pino. Il-ktieb li fih aktar minn 60 paġna kollu bil-kulur bi stampi oriġinali għat-tfal u b'qoxra ibsa. Min nhar il-ġimgħa sal-aħħar ta' Ġunju l-ktieb qed jinbigħ bi prezz speċjali ta' 12.50 € flok 15. Kull min jakkwista dan il-ktieb qed jingħata b'xejn ktejjeb ta' attivitajiet għat-tfal. Il-ktieb jinkiseb mill-ħanut tas-Santwarju ta' Pino. Ħanejdu 3 Avumarijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar u nġeddu mill-ġdid l-impenn tagħna li Marija tkun ta' bilħaq ir-reġina tagħna, jiġifieri dik li tmexxina fil-ħajja tagħna u tressaqna dejjem lembina Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallift id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Ave Maria.
Alleluia.